Merħba tfal, kif intom? Jiena Miss Claire u llum intqajt magħkom biex naqraw dan il-ktieb flimkien li jismu Il-ġigant u l-karrotta. Dan huwa ktieb ibbażat fuq l-istorja klassika ta' Ġakki u s-siġra tal-fażola. Issa, waqt li qegħdin naqraw il-ktieb ħadd indunaw li hemm ħafna affarijiet simili iżda l-istorja hija kompletament differenti u għalhekk ħarġ kunċett veru gustus. Tistgħu tagħmlu hekk intom ukoll b'kull storja li taqraw, tistgħu eżempju taqbdu xi karattru u tbidluh. Jew eżempju taqbdu s-set tal-istorja u tbidluha kompletament. Nagħtu każ tagħmluha minflok fir-razzett tagħmluha ibbażata fil-qamar u taraw xi storja differenti toħolqu veru tieħdu gost żgur. Il-ktieb huwa miktub minn Andrew Scicluna u ddiżinjat minn Mary Claire Zammit. Naqraw il-ħarsetta. Ġigant fqir kien joqgħod mommu. Kienu jgħixu billi jbijaw il-bajt tat-tiġiġa li kellhom sakemm fl-aħħar din ma biditx aktar. X'għamlu bit-tiġiġa? X'ġara wara? Tgħid inbidlet ħajjithom fl-aħħar? Ħanaraw. Madwar 1000 sena ilu, f'dinja imbeda li tinsab fuq is-sħab kien jgħix ġigant fqir ma' ommu. Kien jgħixu f'orfaġġ kejkna daqs ħolqa bi ftit affarijiet. Kellhom tiġiġa li kienet ittihom il-bajt kuljum. Dan kienu jbijawh nofs lira kull waħda. Hekk almenu kellhom ftit biex jixtru l-ħobs. Jum fost l-oħrajn pas-soltu il-ġigant mar jiġbor il-bajt u bijat karti u kesaħ silġ. Hekk kif intebaħ li t-tiġiġa ma biditx bajt. X'biċċa ġratinna. Mar spara tant ommu biex jgħidilha x'kien ġara u wara ġimgħa kollox baqa' l-istess. Għalhekk l-omm kontra qalba ddeċidiet li tbieħ it-tiġiġa. Hi talbet lil-bina biex imur ibiha s-suq il-kbir li kien jarma kull nhar ta' Sibt. Ibni, inta s-suq illum qaltlu. Is-Sibt wasal u kif kien miftijem il-ġigant irħiela l-qon it-triq. Ma kienx għadu mexa kwarta meta ltaqa' ma' raġel xieħ akka. Liebes kappell is-swettuta ġo rasu. Qatt ma kien għadu raħ qabel li dan ix-xieħ tant misterjuż. U mill-ewwel kien pron staqsih kemm ried ta' dik it-tiġiġa li kellu f'idu. Il-ġigant ħagost bil-mistoqsija li kien għadu kif għamillu xwejjaħ. Talbu 20 biċċa tad-deb, imma x-xieħ qallu li ma kellux flus fuqu u li tat-tiġiġa seta' jtih biss 3 żerrijat tal-karotti imsaħħra li jagħmlu leġubijiet. Għall-ewwel il-ġigant ma ċċettax. Aktar u aktar meta bdiet tiġi ommu quddiem għajnejh. Madankollu x-xieħ ikkonvinċih, ippartat. Il-kurzità qelbet lill-imsejken ġigant u dan aċċetta. Fittex ħaġel lejn id-dar ommu biex jarafha b'din il-laqgħa speċjali li kellu ma' dak l-imbierek xieħ. Sab li l-ommu tistennih bil-ħerqa wara l-bieb imma ma damitx ma ħadet l-akbar qata ta' ħajjitha. L-unika ħaġa li kellhom taret ukoll mar-rieħ għal 3 żerrijat ta' ħaxixa komuni. Bir-rabja ħmaret daqs korfna u għadbet iż-żerrijat barra mit-tieqa għal fuq is-sħab. Il-ġigant instamat meta nduna biż-żball li kien għadu kif għamel. Kienu qishom tilfu d-dinja. Dak il-lejl daħlu jorqdu bla ma reġgħu lisnu kelma lil xulxin. Il-għada filgħodu qamu qalbhom sewda u ħasbu li huma l-ifqar fost l-ifqar ta' dik id-dinja. Hekk kif il-ġigant xiref fuq l-qadba tal-bieb ta' barra, dlonk intebaħ li taħtom kien hemm ħaxixa kbira li saħansitra bdiet tgħaddi t-tieqa. U baqa' mistaġeb u beda jgħid b'ħanġra daqsix lill-ommu biex tmur tara b'għajnejha x'kien hemm. Ma! L-omm ġigant inħasdet ukoll, hekk kif tfaċċat dik il-ħaġa ħadra enormi quddiem għajnejha. Il-ġigant mar jitawwal mill-ġenb tal-orfa biex jara x'kien hemm eżatt. X'kienet dik il-ħaxixa enormi? Ra karrotta twila, tant li messet mad-dinja ta' taħtom. Mela sewwa kien qal dak ix-xieħ dawk iż-żerrijat kienu joffru misteru u seħer kbir. Fl-eħħa ta' berqa ddeċida li jinżel ma' dak il-karotta biex jitkixxef x'kien hemm fid-dinja ta' taħtom, xi ħaġa li tant kien ilu jixtieq jagħmel. Sellem lill-ommu u beda nieżel ma' dik il-karotta twila.
u nieżel taħtu donnu beda jara ħafna nemel iswed idur u jaqqat lawnu lin. Imma ma damx ma ntebaħ li daw kienu nies żgħar ħafna ma kienx fihom aktar mill-pala tgħidu. Hekk kif il-ġgant Messi u mal-art dawn in-nies xkejkna telqu jiġru b'kemm kellhom saħħa. Iżda hu qalilhom biex ma jibżawx minnu u li ma kienx kattiv. Bħal sajjetta fil-binazzi ħareġ raġel minn nofs il-folla u qal lill-bqija tan-nies lil dan il-ġgant kien is-salvatur tagħhom u li kien marem biex jeħlishom mill-kefrija ta' Ġakki. Ejduli minnu da Ġakki. Il-ġgant trid ikun jaf min kien dan Ġakki, ma damx ma sar jaf li dan kien il-mexxej tar-raħal tagħhom. Raġel kemm xejn qawwi ta' madwar 40 sena u li xejn ma kien jinġibet mill-poplu tar-raħal. Qalulu li kien jgħix maqtuħ minnhom f'Kastellu s-Sus u li n-nies kollha jħallihom foqra. Tersqu xlaw. Għalhekk iddeċidew flimkien mal-ġgant li jħolqu pjan biex jaqbdu lil Ġakki. Kienu skoprew li qabel jidlam Ġakki kellu drawwa li flimkien ma' martu joħorġu jieħdu ftit te fil-bitħa l-kbira ta' nofs il-kastell. Għal-ġgant ma kienx diffiċli jaqbad lil Ġakki. Hekk kif daqqu l-erba' l-ġgant flimkien ma' żewġ raħala reħewla lejn il-kastell. Hemm kien Ġakki bikwietu bil-qiegħda bil-kikra f'idu. Imma ma damx wisq, il-ġgant deffes idu f'dak l-ispazju vojt tal-bitħa. Ġakki ħaseb li kienet sħaba enormi dik li kienet ħolqot dak id-del kbir. Ajjut, ajjut, beda jgħajjat. Kemm ferfer saqajh hekk kif spiċċa maħfun fit il-ġgant qabdu u tefa' f'gaġġa u beda jgħajjat toħorġuni, salvawnu, tafu min jien. Ftit wara n-nies tar-raħal inġabru kollha fi pjazza tar-raħal. U b'kantalina waħda nfexxew jgħidu b'ħanġra daqsiex. Viva l-ġgant, viva l-ġgant! Wara din il-festa ta' bla ħsieb ħadu lil Ġakki u lil niesu u qafluhom fiċ-ċellel ta' taħt l-art li kien hemm fil-kastell tiegħu stess. Imbagħad kien wasal il-ħin li l-ġgant jerġa' jitla' l fuq fid-dinja tiegħu ħdejn ommu. Bħala ringrazzjament li kien ħallishom il-kefrija ta' Ġakki, in-nies tawh kemm Alla ħalaq blokok tad-deb milli kellu Ġakki. Grazzi, grazzi beda jgħidulhom il-ġgant. Malli reġa' tela lura fid-dinja tiegħu, il-ġgant sab lil ommu tistennih bil-ħerqa. Issa kienu saru sinjuri u l-omm talbet lil-bina skuża ta' kemm kienet irrabjat miegħu. Iddeċidew li l-karrotta jħalluha hemm biex kultant il-ġgant ikun jista' jinżel jara lil sħabu tad-dinja ta' taħthom u xi żjara lil Ġakki ma kienx tonqos ukoll. U dik kienet l-istorja tal-lum. Indunajtu kemm kien hemm similaritajiet ma' l-istorja klassika ta' Ġakki u s-siġra tal-fażola, iżda kienet kompletament differenti wkoll. Nispera li jogħġbitkom tfal. Issa lestejtilkom daqsxejn ta' craft ħelwa. Sibt template ta' karrotta, veru sempliċi, printjajta u issa ħanamlu karrotta, aħna ħanamlu żgħira mhux bħal ktieb. U li tkunu tistgħu tużaw biex tagħtu jew xi rigal ħelu. Tistgħu wkoll tużawha eżempju għal żmien tal-għid. Qed nirwi il-kantunieri. Mbagħad nwaħluha. Veru sempliċi. Li mbagħad tistgħu timlewha biċ-ċokolatini. Meta tagħmluha ġo xi vażettek u tistgħu tagħtuha bħala rigal għal meta jiġu l-ħbieb tagħkom id-dar eżempju. Nispera li ħadd igost u nispera li ħadd ippruvawha. Grazzi tfal.